xalixu ija ċar. Mela, għal daw l-aħħar snin, l-autoritajiet in ġenerali jafu li d-domanda għall-ispazju hija ikbar mill-postijiet li huma fil-fatt għandhom il-liċenzja kontinwa għax għandek bżonn diversi liċenzji għal għandek bżonn diversi liċenzji biex tagħmel fier għandek bżonn ġiex liċenzji. Waħda li l-postijiet jkun autorizzat u t-tieni waħda toħoldi event. Mela, imħabba d-domanda li jgħu u maw lebda post Malta li bħalissa huwa għandu il-liċenzji kontinwi l-autoritajiet għal snin kollha jinna mittuwa Huawei sallu dejjem aċċettaw il-konċett li jġibu il-bono ġid tal-pajjiż u tal-kummerċ qabel il-burokrasija tal-pajjiż. Waqt li aħna nirrispettaw li aħna nibqgħu in linja dejjem u taħt il-gwida tal-autoritajiet, aħna morna tkellimna fuq din l-ixu u nirringrazzjaw l-Alla li kulħadd fehm il-pożizzjoni inkella trid fiera bħal din jew taqsama fit-tlieta biex tuża l-proprjetà biss u qatt ma jista' jkollok events ta' dan il-miżura li żgur lill-pajjiż jagħmluhom ħafna ġid, jagħmlu ġid lill-esibituri u jagħmlu ġid ukoll lill-viżitaturi għax jinħol opportunità ta' choice u ta' ħarġa fl-istess ħin. As things stand imma issa ġbir li tlaħaq dal-arranġament għaw partijiet mill-fira li huma fuq areas li huma under enforcement notice. Ħan nitkellem. Dik hija l-mistoqsija. Kull post li qed jintuża l-fiera għandu l-istess affarijiet. Aħna maħniex qegħdin hawnhekk biex noqogħdu infettu fuq xi qed jintuża u x'mhuwiex. L-autoriti huma nies responsabbli. Nies li jarfgħu r-responsabilità, aħna nies li narfgħu r-responsabilità. Kull erja li ħadd intuża l-di l-fiera għandna il-go ahead mill-autoritajiet fuqha. M'aħna ħan użaw xejn, m'aħna ħan nagħmlu xejn out of law u aħna ħankunu konformi mal-autoritajiet u mbaxxu rasna għal dak kollu li tgħid l-autorità.